Il-grupp ta' soċjetà ċivili Repubblika ressaq rapport li l-Pulizija brabta mal-arloġġ ta' valur ta' iktar minn 20,000 euro li l-imprenditur Jurgen Fenech tal il-Prim Ministru Joseph Muscat. Fir-rapport li l-Pulizija, iffirmat mill-Avukat Jason Azzopardi, il-mexxej Laburista u akkużat b'allegat każ ta' tixħim, korruzzjoni u konflitt ta' interess. Dan hekk kif Muscat irċiva dan ir-rigal fl-okkażjoni tal-miliet tal-2014 ftit ġimgħa biss wara li l-Gvern Laburista approva garanzija statali ta' 88 miljun euro f'forma ta' self lill-Elektrogas. Din il-garanzija tal-Istat li kienet qajmet kontroversja sħiħa u li d-defni Karwana Galizja ikkritikat bl-aħrax kienet bżonn juża biex l-Elektrogas tibni l-Power Station il-ġdida. Eventwalment, f'Mejju ta' sena wara din iċ-ċifra żdiedet bi 22 miljun euro oħra. Ta' min ifakkar li s-sit ewlieni tal-kumpanija Elektrogas kien Jurgen Fenech, l-imprenditur li ta' dan ir-rigal lill-Prim Ministru u li issa jinsab akkużat b'kompliċità fil-qtil ta' Defni Karwana Galizja. Fir-rapport lill-Pulizija, il-Grupp Repubblika jinnota li r-rigal lussus li ħall-Prim Ministru jammonta għall-indikazzjoni ċara ta' qatt kriminali. L-Avukat Jason Azzopardi jirrimarka wkoll il-fatt li l-arloġġ esklusiv li minnu sar biss 25 inserta l-istess numru tal-kumpanija 17 Black. Jurgen Fenech u s-sita din il-kumpanija li skont investigazzjoni tal-FIAU kella tgħaddi 5,000 euro kull jum lill-kumpaniji sigrieti tal-Ministru Konrad Mizzi u l-eks Chief of Staff Keach Cambry. Ir-rapport tal-Pulizija jsegwi talbiet li saru fl-aħħar sigħat biex il-Kummissarju għall-Standards jinvestiga dan il-każ għall-possibilità ta' ksur tal-Standards li jorbtu lil persuni fil-ħajja pubblika.